Pensjonijiet sostenibbli u ġusti huma priorità għal dan il-Gvern. Dan huwa wieħed mill-punti li ħareġ waqt l-ewwel laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika dwar id-dokument ta' qabel il-budget għas-sena d-dieħla. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna semma kif mingħajr ma nefaq ċenteżmu minn flus il-poplu ingħata rapport dettaljat dwar il-pensjonijiet. Huwa spjega li konsulta ma' esperti lokali li huma involuti fis-servizzi finanzjarji fosthom l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji u l-Bank Ċentrali. Semma wkoll kif huwa qiegħed jiltaqa' mal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari sabiex isibu l-aħjar modi kif dawn jistgħu jaħdmu. Dwar laqgħa mas-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici, il-Ministru Cicluna semma kif riforma fil-qrati hija neċessarja sabiex jitnaqqas il-ħela ta' ħin u flus f'din is-sistema. Qal li fil-budget tas-sena d-dieħla se jiġu vvutati fondi għal din ir-riforma fosthom twaqqif ta' qrati ġodda. Barra minn hekk, il-Ministru Edward Cicluna semma l-inizjattivi fis-settur tal-enerġija u inċentivi biex żgħażagħ jibdew iġemmgħu għall-futur tagħhom. Waqt is-sessjoni ta' mistoqsijiet mill-pubbliku dawk preżenti qajmu diversi punti, fosthom fuq it-taxxi, il-pensjonijiet, child care centers, diversifikazzjoni tal-ekonomija u l-kunsilli lokali. Meta kien qed iwieġeb għad-domandi, il-Ministru Cicluna qal li mhux minnu li l-Gvern se jkun qed jitlob lill-għalliema biex jaħdmu wara l-ħinijiet tal-iskola. Intant it-tieni laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika se ssir nhar l-erbgħa fl-Inspire f'Whitty Line.